L-4 filgħodu, il-Prim Ministru Joseph Muscat għajjar lil Net News giddibin. Dan għaliex Net News żvela li r-rapport tal-inkjesta tal-intħil politiku minn żewġ ministri fil-każ ta' traffikar ta' droga f'Għawdex kien ilu f'Kastilja. Iżda l-4 filgħaxija, Muscat kellu jirtira kliemu u ħareġ stqarrija biex jikkonferma dak kollu li żvela Net News. L-4 filgħodu, meta mistoqsi dwar dak żvelat, Muscat wieġeb lil Net News b'dan il-mod. Dal-artiklu rajtu għal jista' jkun. Ma nafx artiklu, ma naqrax il-Net News. Ħanajlek xi jgħid dal-artiklu. Dal-artiklu jgħid li rapport tal-inkjesta dwar il-każ ta' ntħil minn żewġ politiċi tiegħek tal-kabinett tiegħek f'każ ta' traffikar ta' droga f'Għawdex ilu għandek fuq il-mejda tiegħek nhar it-tnien li għadda saħansitra li ġie diskuss fil-laqgħa tal-kabinett li kellek il-bieraħ. Hija gidba assoluta. Mhux l-ewwel darba fuq Net News, gidba assoluta. Taf min huma dawk il-żewġ politiċi tiegħek tal-kabinett tiegħek? Nixtieq li jekk tafu taqbdu tir-rapport. Mhux inti il-Prim Ministru. Għaliex ma taqsejx min huma Prim Ministru? Ejdu intom jekk tafu minn huma. Inti għandek id-dover li tistaqsi Prim Ministru. Jekk inti ma tistaqsix inti min tridu jistaqsi Prim Ministru, ma taħsibx li għandek id-dover. Iżda aktar tard fi stqarrija tiegħu stess iswed fuq l-abjad, il-Prim Ministru konferma li r-rapport tal-inkjesta kien għandu minn tal-anqas it-tlieta. Il-Prim Ministru ikkonferma wkoll li l-kandidat Laburista John Vassallo li tqabbad mill-istess Prim Ministru biex jinvestiga li żewġ Ministri Laburisti kien qiegħed f'Kastilja l-4 wara nofsinhar biex jippreżenta t-tieni verżjoni tar-rapport tal-inkjesta. L-uniku ħaġa li Muscat għadu ma konfermax iżda NetLive żvela d-dettalji kollha dwarha hi li hemm partijiet mix-xhieda li mhumiex fir-rapport finali li ġie ppreżentat lill-Prim Ministru. NetLive żvela li xhud partikolari waqt waħda mis-seduti ta' din l-inkjesta tkellem dwar kif kien qed jibża' għal familtu u għalhekk ma setax jagħti d-dettalji ta' dak li jaf min huma ż-żewġ ministri involuti x'għamlu u x'mamlux. Dan ix-xhud sostna li la darba l-Prim Ministru ma semmix min huma ż-żewġ ministri u ma kienx se joħroġ onqu u jpoġġi lill-familja tiegħu f'riskju. Fix-xhieda tiegħu din il-persuna spjegat kemm kbira l-problema ta' droga f'Għawdex u li min jitraffika għandu l-barka tal-awtoritajiet u li dawn l-individwi għandhom poter kbir f'idejhom. U qal li għalhekk jibża jitkellem għax jaf li jista' jpoġġi lill-familja tiegħu f'riskju. Dawn id-dettalji li qed jiġu żvelati huma konfermati mis-sorsi li Net News għandu viċin ferm tal-Prim Ministru. Minkejja dawn il-fatti, iżda Muscat xorta jibqa' jiġħad dan kollu. Sa issa, Muscat għadu jinsisti li ma jgħidx min huma ż-żewġ ministri u dan fil-waqt li kemm il-Ministru Anton Refalo u Manuel Mallija li dak iż-żmien kienu responsabbli minn Għawdex u l-Pulizija dejjem ċaħdu li f'Ottubru 2013 iltaqgħu tard bil-lejl fil-Ministeru ta' Għawdex ma' missier wieħed mit-traffikanti ta' droga li spiċċa ma tressaqx il-qorti.